Qed iqumu mistoqsijiet kbar dwar meta l-ogħla esponenti tal-Gvern setgħu saru jafu bl-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Il-Prim Ministru qal li huwa u l-Gvern saru jafu b'dan l-iskandlu xahar ilu meta d-dettalji kienu ppubblikati mill-Gazzetta Malta Today. Iżda l-ħamis il-ġurnal The Sunday Times żvela li sentejn ilu l-Ministeru tal-Finanzi immexxi minn Tonio Fenech irċeva file b'dokumenti relatati man-negozju ta' George Farrugia ma' kumpaniji li jimpurtaw iż-żejt lejn Malta. Abbażi ta' dan il-file imbdiet investigazzjoni dwar frodi tat-taxxa fil-konfront ta' Farrugia, il-persuna li fil-jiem li għaddew ingħata proklama mill-Kabinett. Il-ħadd il-mexxej Laburista Joseph Muscat staqsax żamm lill-Gvern milli jieħu passi fuq dan il-każ meta fidejh kellu dokumenti dwar il-Kummissjoni tax-xiri taż-żejt. Tard il-ħadd filgħaxija l-Ministeru tal-Finanzi qal li mill-informazzjoni mmoddija lill-Ministru Tonio Fenech ma setet issir l-ebda rabta bejn l-Akon, il-kumpanija li bdiet tiġi investigata, u George Farrugia. It-tnejn filgħodu iżda l-ġurnal Malta Today żvela dokumenti li kontradixxu dak il qal il-Ministeru tal-Finanzi. Fil-fatt, dokumenti tal-MFSA ippubblikati minn dan il-ġurnal jikkonfermaw illi f'Jannar 2011, 7 xhur qabel bdiet l-investigazzjoni, Farrugia kien tiġi jidher bħala id-direttur, l-azzjonist u s-segretarju tal-kumpanija Akon. L-istess ġurnal irrapporta li l-MFSA għandha dokumenti li juru kif it-tmexxija ta' din il-kumpanija li hija fiċ-ċentru ta' din l-investigazzjoni għaddiet f'idejn George Farrugia. Qatt mhux magħruf jekk fil-fajl li għaddant il-Ministeru tal-Finanzi hemmx dokumenti li potenzjalment setgħu xeħħtu dubji għal beħ taż-żejt lill-Ena Malta. Dwar dan l-istqarrija ta' Tonio Fenech li ppubblika l-ħadd filgħaxija ma tgħid xejn.